Uffiċjalment ingħata bidu għal sena skolastika ġdida għal madwar 8600 edukatur tal-Istat li daħlu lura fuq il-post tax-xogħol tagħhom fl-iskejjel. Dan waqt li l-erba' li ġej eluf kbar ta' studenti mill-ewwel sena tal-primarja sal-11-il sena tas-sekondarja wkoll jidħlu l-iskola, waqt li dawk tal-kindergarten jibdew fil-jiem ta' wara. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima żar l-Iskola Sekondarja St. Thomas More fiż-Żejtun fejn iltaqa' mal-edukaturi f'dan l-ewwel jum tagħhom. Hawn 205 edukaturi jedukaw lil madwar 1000 student. Flimkien irridu naraw u nassiguraw li nagħtu l-aqwa għal uliedna. L-aqwa għal uliedna billi naraw li jkun hemm infrastruttura b'saħħitha, l-aqwa għal uliedna billi naraw li jkun hemm l-edukaturi l-istaff akademiku illi jkun kuntent u jkun propju kapaċi jagħti l-aqwa servizz. Sa dan it-tant il-Ministru tenna li għaddejja ħidma li tpoġġi lill-edukaturi fiċ-ċentru tal-politika edukattiva għax jemmen li l-aqwa investiment u dak fl-edukazzjoni ta' uliedna u sħaq li matul ix-xhur li għaddew kompla l-investiment fil-qasam edukattiv b'aktar minn 6 miljun euro morru għal xogħlijiet ta' rinnovar u titjib mifrux mal-iskejjel kollha madwar Malta u Għawdex waqt li din is-sena mal-54 miljun euro se jmorru għal laptops tal-istudenti tas-7 sena.